L-ewwel 10 finalisti tal-Eurovision Song Contest ħabbru l-bieraħ flaxija fl-ewwel semifinali li saret f'Malmö fl-Iżvezja. B'kollox ipparteċipaw 16 il-pajjiż. Il-pajjiżi li għaddew għall-ewwel semifinali kienu l-Moldovja, l-Litwanja, l-Irlanda, l-Estonja u l-Belarus. Fost il-kanzunetti l-favoriti mal-pubbliku nsibu dawk tad-Danimarka, tar-Russja, tal-Belġjum, tal-Ukrajna u tal-Olanda li għaddew ukoll. Fost il-pajjiżi li m'għaddewx għas-semifinali hemm l-Awstrija, l-Kroazja, Slovenja, Serbja u ċipru. Is-serata tal-bieraħ bdiet bil-intwera filmat bl-isem Euphoria from Baku to Malmö li kien jikkonsisti f'interpretazzjonijiet madwar l-Ewropa tad-diska rebbieħa tas-sena l-oħra Euphoria. Wara l-filmat is-silta Euphoria tkantat minn Loren li kienet akkumpanjata minn kor ta' tfal. Il-provi għal dan il-kuntest bdew il-ġimgħa l-oħra f'Malmö Arena. It-tieni semifinali ser tittella l-ħamis. Fit-tieni semifinali l-kantant Malti Gianluca Bezzina ser jirrappreżenta lil Malta bil-kanzunetta Tomorrow. Il-Maltin qed jistennew biħġarhom din is-semifinali biex jagħtu lil Gianluca is-sapport tagħhom waqt li jittamaw li l-interpretazzjoni tal-kanzunetta twasslu sal-finali. Is-serata finali ser tittella nhar is-Sibt 18 ta' Mejju li b'kollox ser jipparteċipaw 26 pajjiż. Flimkien mal-pajjiżi li kwalifikaw it-tlieta u li se jikkwalifikaw il-ħamis, bħalma jiġri dejjem ser jipparteċipaw ukoll il-Ġermanja, Franza, l-Italja, Spanja, ir-Renju Unit u l-Iżvezja meqjusin bħala l-pajjiżi fundaturi tal-Eurovision. Time to follow her tomorrow. He fell for her too far.